Kif it-8 ta' Marzu jitfakkar Jum il-Mara, ir-raba' distrett tal-Forum Żgħażagħ Laburisti s-Sibt filgħodu kien fil-pjazza ta' Raħal Ġdid biex iqajjem kuxjenza dwar l-importanza tan-nisa fis-soċjetà Maltija. Soċjetà li għalkemm imxiet il quddiem jeħtieġ li tapprezza aktar is-sehem tal-mara fl-irwoli kollha tagħha. Propju b'dan il-ħsieb iż-żgħażagħ Laburisti ħadu l-inizjattiva biex jitkellmu man-nies u jfissru l-ħtieġa tal-ugwaljanza. Qegħdin hawnhekk sabiex insaqsu lin-nies u nippromovu l-ugwaljanza parti hekk ukoll tajjeb li nenfasizzaw il-rwoli li qed ikollna dan l-aħħar f'dawn l-aħħar 3 snin tan-nisa f'karigi importanti fis-soċjetà Maltija. Aħna napprezzaw dan u jkompli jimlina bħala żgħażagħ u bħala nisa b'enerġija sabiex inkomplu naħdmu fuq dan il-punt. F'ġest simboliku li jenfasizza dan il-għan kull min żar l-attività ingħata ronfla li tissimbolizza l-moviment u għaldaqstant il-progress. Fuq livell nazzjonali l-Gvern attwali mmexxa bl-eżempju, kif fl-ewwel 3 snin rajna numru ta' nisa jinħatru f'karigi għoljin tal-pajjiż fosthom il-President tar-Repubblika u diversi membri tal-Ġudikatura.